Waqt żjara fil-Mezzer fil-Prim Ministru Lorenz Gonzi ħabbar li kkanċella s-safra li kien ser jagħmel it-Tunezija u l-Qatar. Huwa qal dan wara li aktar kmieni Joseph Muscat ħabbar li l-Oppożizzjoni kienet ser tiddiskuti mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern. Naturalment, issa li dal-għodu kien hawn dal-iżvilupp, il-mozzjoni tal-sfiduċja trid titressaq lill-Parlament għad-diskussjoni u minħabba fekk jiena issa ikkanċellajt l-impenji tiegħi barra minn Malta biex fil-ġranet li ġejjin issa nkunu nistgħu nindirizzaw din il-mozzjoni. Id-deċiżjoni tal-Prim Ministru issegwi dak li ħabbar il-Partit Laburista il-ħamis, meta mill-ewwel iddikjara li Lorenz Gonzi kien ser iħassar din iż-żjara biex jilagħba tal-vittma. Il-Partit Laburista kien akkuża lill-Prim Ministru bir-responsabilità tal-li kien ser isifer għall-ewwel seduta tal-Parlament fi żmien fejn il-Gvern tiegħu qed jaffaċċja kriżi ta' instabilità. L-aġir tal-Prim Ministru llum fl-isfond ta' kriżi fil-Gvern huwa għal kollox differenti meta fi frar li għadda waqt il-konflitt fil-Libja Lorenz Gonzi kien qabad u ħassar mill-ewwel iż-żjara tiegħu fl-Iżrael. Lorenz Gonzi ddeskriva l-mozzjoni ta' sfiduċja bħala giljottina. Dan meta l-ħin tad-diskussjoni allokat għal din il-mozzjoni huwa l-istess ħin li ġie allokat mill-Prim Ministru f'Novembru li għadda, meta dakinhar il-Parlament intalab biex jiddiskuti mozzjoni ta' fiduċja. Effettivament biż-żewġ mozzjonijiet li ġew preżentati dal-għodu jfisser li l-kap tal-Oppożizzjoni jrid iressaq mozzjoni ta' sfiduċja fil-Parlament mingħajr ma jkun hemm dibattitu kif jixraq fiċ-ċirkostanza ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru ma rridx iwieġeb x'ser jagħmel il-Partit Nazzjonalista biex isolvi din il-kriżi. Kuntatt mad-deputat Franco De Bono, Prim Ministru. M'għandix kummenti. X'kont qed tagħmel però biex tigarantixxi l-istabilità tal-pajjiż? One News stenna sa wara li spiċċat iż-żjara tal-Prim Ministru fil-Mezzer. Din kienet ir-reazzjoni tiegħu. Prim Ministru, għax kellu jkun Joseph Muscat? Tiġa tajt kommenti, sambat momenti. Tista' tirrispondi, Prim Ministru, għax kellu jkun Joseph Muscat li jippreżenta l-kwistjoni ta' instabilità qudiem il-Parlament?